bonġu u merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-laqa ma' Kristu fil-kelma tiegħu u fl-għodsi ta' mħabba fil-ġisem tiegħu bħala ikel għal-ħajja, narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb nidma nitolbu maħfra. Mulej, inti l-kelma tal-ħajja, mulej ħniena. Kristu, inti l-ħobs li niżel mis-sema, Kristu ħniena. Mulej, inti l-mħabba u l-ħniena tagħna, mulej ħniena. Ħedna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udizza din nofruha għal George Gallia. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jatuk servizz ċira u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex nikdbu l-wedjiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, Alla ma jreġġax lura id-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fl-modi intom ma kontux tobdu lill-Alla, immissa sibtu l-ħniena tiegħu minħabba d-diżubbidjenza tagħhom, hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħniena li sibtu intom minn għandu. Ħalli issa huma wkoll isibu l-ħniena. Għax Alla ħalla l-kulħadd fil-jasar tad-diżubbidjenza biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt għaraf moħħ il-mulej. Min qattaħ l-ewwel biex jitħoqlu l-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, fil-kobor tiegħek, fil-kobor ta' tjobitek weġibni. Mulej, fil-kobor ta' tjobitek weġibni. Jiena msejken u batut. Terfani, o Alla, is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla bil-għana, inkabru bana tarat il-ħajr. Mulej, fil-kobor ta' tjobitek weġibni. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb. Intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' l-fqajrin il-mulej, ma jistmelx l-imjassrin tiegħu. Mulej, fil-kobor ta' tjobitek weġibni. Għax Alla jsalva l-Sijon u jibni l-bliet ta' Ġuda u ma jerġgħu lura u jagħmru fiha. Jirtu għawliet il-qaddejja tiegħu, dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha. Mulej, fil-kobor ta' tjobitek weġibni. Inqumu bil-rifqa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk iżommu fil-kelma tiegħu tkunu tassew disċipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu: meta tagħti jikla jew pranzu, tistidinx lil ħbiebek jew lil ħutek jew li qrabatek, wanqas ġirien onja għax għandhom ngħin imbagħad jistiednu lilek huma u hekk iroddulek pjaċir li tkun għamilt magħhom. Al kontrarju, meta tagħmel ikla, stieden il-folla, il-foqra, il-matubin, it-topop, l-omja u ħinijint, għax dawn m'għandhomx mnejn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma jroddulek Alla meta l-ġusti jqumu għal ħajja. Il-kelma tal-mulej. Ġesu qed ikellem il-kap tal-Fariżej u kif nafu Ġesu mal-Fariżej ma tantx kellu rapport tajjeb. Għaliex? Għax dawn kienu jagħmlu kollox għal għajnejn in-nies. Min jisma' l-Qudies Sikwit dal-aħħar ġimgħat dejjem kienet il-qari Ġesu ma' Fariżej fejn kien jagħmlilhom tweddiba kbira dejjem kull darba. U l-istess qiegħed fi kfikla għand il-Fariżew u x'qalilhom? Qalilhom meta tistiednu l-ħbieb għal xi pranzu, tistiednux il-ħbieb biss, imma speċjalment il-foqra, dawk li ma jistgħux iroddulek xejn. U hawnhekk Ġesu ifakkarna meta jgħidilna li tagħmel il-karità, idek il-leminija ma tistax tkun taf x'tagħmel dik ix-xellugija. Għaliex il-karità li mħabba nagħmluha bir-rispett lejn Alla, bimħabba lejn Alla. Mbagħad hu iroddolna kollox, mhix dawk il-ħbieb. U hawnhekk jgħidilna wkoll illi l-imħabba tagħna lejn l-oħrajn trid tkun inkondizzjonata, jiġifieri ma trid tkun ebda ħsieb uman biex tnuri kemm hija kbir, biex tnuri kemm hija hekk il-bqija. Ġesu għalilna ċaru tont. U hawnhekk tfakkarni dik li kienet tgħid Madre Teresa tafuha dik istorja tal-karità u l-Qaddisa. U darba kien hemm ġurnalist għalilha kif tagħmel tant karità ma' dawk il-foqra fost il-foqra, l-iktar foqra. Dak sa jagħmlulek, speċjalment dawk li jkunu se jmutu. U hi qaltilhom, jien ma nistenniex il-grazzi minn dawn, imma dawk li jkunu se jmutu għal minu bl-imħabba tagħna imutu b'ċerta dinjità. Ara kemm kienet tħobb lill-foqra mingħajr ebda kondizzjoni. U hawnhekk ukoll tfakkarni meta kont kappella Ruma, meta speċjalment l-tfal u l-żgħażagħ kont ngħidilhom illi meta tistiednu xa tagħmlu xi festa għalikom, ippruvaw ukoll daħlu xi ħadd minn kumpanji tagħkom fejn jiġu wkoll mill-quwa, mhux tistiednu biss dawk tal-qalba. Għaliex? Għaliex l-imħabba tagħna anke lejn speċjalment lejn dawk sħabhom li jkunu daqsxejn forsi mqarbin, forsi mhux simpatiċi, allura u kien hemm min kien isegwija din il-konsiderazzjoni li kont nagħmlilhom. Bħalma meta konna nkunu norganizzaw festi, l-organizzaturi kien ngħidilhom 10% tal-postijiet ħalluhom għalija biex inġibu dawk in-nies li ma jistgħux iħallsu jew dawk in-nies illi m'għandhomx ħbieb. U hekk kellna nagħmlu. Issa dan eżempju żgħir. Però l-istedina tagħna llum Ġesu qed jagħmlilna inħobbu lil kulħadd. U żmien għandna biex inħobbu ħafna il-proxmu tagħna kiber, speċjalment bil-barranin fostna. Għalmenu nista' nistidnu forsi għal pranzu, imma għalmenu aħna l-insara kellna rispett u mħabba lejn dawn ħodna, speċjalment
dawk l-aktar foqra. Jekk aħna nkunu rridu nkunu nsara biex nimxu wara Ġesu, għalmenu irid ikun f'moħħna u f'qalbna illi l-imħabba tal-proxmu hija għal kulħadd, hija universali. Jalla l-Ispiritu tal-Mulej jenna ngħixu dan it-tip tal-karità biex dak li tagħmel id il-leminija ma tkunx tafu dik li tagħmel id ix-xellugija. Lill-Alla għajn ta' kull don perfett, nuru bil-fiduċja l-bżonnijiet tagħna u nirrakkomandawlu lina l-koll hawn preżenti lill-eżiż tagħna, speċjalment dawk il-foqra. Sabiex il-Papa, l-isqijiet u s-saċerdoti ikunu għal-poplu nisrani rajja tajba u għallima umli nitolbu. Sabiex il-mexxejja tal-popli iħabirku ħalli kulħadd ikollu xogħol u saqaf fejn jisken nitolbu. Sabiex kull fejn hemm is-solitudini, l-emarġinazzjoni, il-faqar, qatt ma tiġi nieqsa l-imħabba tagħna nitolbu. Sabiex illum aħna narfu naqsmu l-ħin u t-talb tagħna ma' min niltaqgħu nitolbu. Għal-morda, speċjalment dawk li jkunu weħidhom kemm fid-djar u kemm fl-isptarijiet biex isibu imħabba u solidarjetà miqrabathom u ħbieb nitolbu. Permettuli nagħmel talba bit-Taljan bħas-soltu u llum għandna grupp minn dik il-komunità li kull nhar ta' tnejn issegwi din il-quddiesa. Preghiamo perché l'amore verso tutti, verso il prossimo, sia un amore incondizionato, perché quello che noi facciamo, lo facciamo solo per amore e devozione verso il nostro Signore. Preghiamo. Fiskiet il-resqu tal-personali tagħna. Mister Addis, ħares l-ulidek il-jim kollu ta' ħajjithom, saħħa fihom l-emejjel tajba tagħhom u isma' t-talb li qed nagħmlulek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xorr bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xorr bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-mister li jista' kollox. Għamel mulej li s-sakrifiċċju li qegħdin inġeddu jitla' quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna il-kotra ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħaj. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rrodulek ħaj.
għaxxekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u ferbir infarruk u intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smawitu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, il-tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għaliku u għal-bnedmin kollha għal-maghfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettier. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħajr, għax oġbuk tilana għawn u dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġizawijiet li jina nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddej tiegħek George Gallia li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-Awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għallimna l-imħabba immensa li aħna għandna jkollna lejn kulħadd. U jekk narfu li Alla huwa missierna, narfu wkoll li l-proxmu huwa ħulna. Għalhekk inżommu fil-qalb tagħna wkoll il-proxmu kollu tagħna u ngħidu flimkien. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħafrat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-ġġib iżda ħrisna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islem u laqda li jinsrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin.
il-ġisem u d-dam ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf tagħna nitneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu Ġesu, danu l-ħarruf tagħna li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna l-ħajja ta' dejjem. If to our
الفهر المولاي ونفتكروا في خوتنا الميتين. عطيهم مولاي المستريح تدين يستريحوا في الباċi نطالبوا. كبر فينا مولاي الخدمة قوية تيك وجددنا بالساجرامنت تا سما باش بالجرازيا تيك نتخيل طيب ħalli nikdbu l-ġid imwijed lil min jirċiviju بكريستوس سيدنا. قبل البركة tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex nafdawla din il-ġurnata u din il-ġimgħa biex kull ma jsir isir għall-glorja ta' Alla. Kull għażla tagħna tkun favur il-proxmu biex hekk insibu il-mistreħ fil-mulej u ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirki inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina metinbi issa fis-sija tal-mettan u Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.